sessibuna dejjem ma'kom għax il-Partit Nazzjonalista mhux biża' inissel fik imma fiduċja, mhux inkwiet ixettel imma serħan il-moħħ, mhux jabbik bil-qtieħ il-qalb imma jagħtik tama u entużjażmu għal-futur tiegħek tal-eżis tiegħek tal-belt jew raħal tiegħek u ta' din l-art ħelwa u ħanina. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-masreli li saret f'Taslima, fejn semma kif il-Partit Nazzjonalista dejjem ġab lil pajjiżna l-ewwel u qabel kollox, anke barra minn xtutna u fl-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li tenna li l-Partit Nazzjonalista u l-uniku partit li l-prinċipju u l-valuri tiegħu dejjem baqgħu konsistenti f'kull ċirkostanza. Malta Ewropea hi li dejjem tfittex il-verità u s-sewwa. Malta Ewropea tfisser demokrazija. Malta Ewropea tfisser ġustizzja. Għalek bibtijaj jiena gburi li jiena mmexxi dan il-partit għaliex aħna nemnu li Malta hija fl-Ewropa daqskemm l-Ewropa hija f'Malta. Bernard Grech fakkar kif ftit ġranet oħra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u l-eks Ministru Konrad Mizzi, flimkien mal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta Edward Cicluna, ser jitresqu l-qorti akkużati b'reati kriminali brabta ma' ħasil ta' flus u korruzzjoni. Kriżi bla preċedent li qed tagħmel ħsara kbira lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Anka naħseb biss nitkexkex, aħseb u wara xajb qegħdin iġibu fuq il-poplu Malti u għawċi kollu. U dalodu taqra Times u tkompli tifhem kif ħadmuna flok ħadmu għalina. Bernard Grech qal li teżisti differenza kbira bejn iż-żewġ partiti għaliex il-Partit Laburista jrid iqarraq bik, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista dejjem żamm kelmtu u ta' dak li wiegħed lill-poplu. Anki żammit marmara għalilkom għamlu pjaċir lil Malta u tivvutawx Labour. Jiena nżid miegħu jekk verament tħobb lil pajjiżek, ivvota lil Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella sabiex fit-8 ta' Ġunju il-poplu joħroġ jivvota għal bidla li verament għandna bżonn f'pajjiżna. Int ġej minn fejn ġej, il-vot tiegħek għatih lil min jemmen fik u lest jaħdem għalik. Il-mostra li kienet indirizzata wkoll mill-kandidat tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista Peter Aġus, fejn appella lil poplu sabiex fl-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej il-poplu jażel b'moħħu għal ġid ta' pajjiżna u insista li l-Partit Nazzjonalista u kommess li jaħdem għalik għal ġid ta' pajjiżna u għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Min-naħa tiegħu il-kandidat u membru parlamentari Ewropew David Casa kritika l-fatt li issa Robert Abela spiċċa jattakka u jirreferi għall-Unjoni Ewropea bħala l-establishment ta' Brussell. Dan fil-waqt li kompla bl-appell tiegħu sabiex l-elettorat joħroġ jivvota għal paġna ġdida f'pajjiżna. Desiree Grech, Net News.